Illum um, kena press conference minn espert illi ġab il-gvern illi kważi kważi nistanajt iktar ikkonferma il-pozizjoni iktar saħħaħ il-pozizjoni -e tal-partit laburista din kienet l ewwel reazzjoni tal-partit laburista għal dak li għall l-espert barrani Mile Seaman li jinġib mill-partit nazjonalista biex jagħti l-opinjoni tiegħu dwar il-pjan tal-partit laburista għal roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Il-kellima għalu li simman saħħa il-pozizjoni tal-partit laburista għalix ikkonferma li fl-esperienza tijaw mal-taqax ma' incidenti jew splużjonijiet ta' tankijiet tal-gas għalix għalli fil-waqt li huwa pjan ambizjus jista' jisir. Il-perit Karmenu Vella riafferma l-pozizjoni tal-partit laburista li se jizomma l-proposta konkreta li ser tkun t-istimula l-ekonomija. Jeħna qed inżommu mal proposta il-li diġa għamilna Et nik nikkonfermaw il-proposta konkreta tana, proposta illi se twassal biex ikollna roħs fl-elettriku ta' 25 fil u roħs fuq l-ilma ta' 5 fil roħs. tiegħu Konrad Mitzi fakkar li l-pajis jinsaf din situazzjoni riżultata deċizjoni tħizjina ta' Gonzi fil-qasam tal-enerġija. Fakkar li huwa biss il-Partit Laburista li għandu proposta konkreta biex jaqleb il-Power Station ta' Delli Mara għal gass. Dwar id-dubji li l-Gvern qed jipprova jitfa' fuq is-sigurtà tat-tankijiet li se jkunu qed jaħdu l-gas, Konrad Mizzi qal li Gvern ġdid se jkun qed jassigura l-aqwa standards ta' sigurtà. Ahna se ndaħlu l-ogħla world class safety standards f'dan il-proġett, ġifri safety mhux se compromised. Dik hija priorità għall-Partit Laburista id-dizinji se jinkludu high degree of safety considerations u d dizinji kolla tal privati jridu jkunu compliant ma' savezo uh, directives. Dwar il-kwistjoni ta' time frames, mitt si spiega li f'April toħroċ espressjoni ta' interess li tiġi fit fl aħħar ta' settembru. F'perjodu ta' 60 ġurnat an-bat, johroċ il-permess mill-mepa u jkuna ġurnat l-Environmental Impact Assessment prezenti dwar dan il-proġett dan iseħ fi zmin ħames ġemat għal doktor Mitzi. Konrad Mitzi għal li bisħab mal privat l studju dwar is sigurta tal-proġett isir f'perjodu ta' tlet Meta jkun lest, il-kumpanija li tintazel tkun tista t l-proġett fi zmin 18 xar. U għasaha li għvern ġdijt se jkun iffukat fuq dan il-proġett għal-i proġett fl-interess tal-poplu mal